Merħba tfal, jien Sara u nilqakom għal storja ġdida. L-istorja li għandi llum jisimha Dawra ma' Wizzu. Issa jiena il-karattru ta' Wizzu vera inħobbu. Allura għall-istorja tal-lum kelli ngħidlu biex jiġi jaqra magħna. Mela ejja ngħidulu Wizzu! Wizzu! Alright, Wizzu! Għajdilhom merħba l-tfal. Tajjeb, mela nibdew naqraw Wizzu. Mela ejja nibdew naqraw. Mela, qabel ma nibdew, dan il-ktieb huwa ta' Laura Wall u Rebbie Vella. Mela jien naqgħu Wizzu. Bravo. Grazzi Wizzu. Sejrin fil-kampanja. Min jaf x'se nsibu? Se nfittxu teżor. Min jaf x'ħansibu? Mexjin. Fejn se joħodna l-passaġġ? Sissa, ħadd ma jaf? Ara kemm hawn skuk taħt is-siġra l-kbira. X'idea din? Nistgħu nkunu pirati ta' vapur f'nofs ta' baħar. Nistgħu nkunu sħaħar bil-bakketta maġika f'nofs ta' bosk. X'idea tajba. Ejja nibnu kamp. Ejja nidħlu fadira u fit-tajn wara nimxu fuq it-skuk u nfittxu l-annimali. Ara xawn! Kemm huma ħelwin! Aħjar ma mmissu xejn, inħarsu biss u nieħdu gost. Bil-mod, ejja nimxu fuq ponot subajna. Naraw l-asfur il-blu jissaffar fis-siġra. Ara, hawn rixa. Ejja naraw terieqx. Ir-rixa tibqa' fil-wiċċ l-istess bħal vapur. Ejjew inkomplu mixjin. Min jaf x'insibu aktar? Hawn ħafna weraq il-kol differenti. Isktu, qed nisma' stramp. Ħafna tħaxwix u tgergir. Min jaf minn xiex? Zaqben, qed gerger. Aħna wkoll bil-ġuħ vera Wizzu. Ejjew impoġġu u niklu xi ħaġa. Wizzu, ġibnilek xi ikel? Kemm sibna teżor interessanti llum, kemm ħadna pjaċir, nixtiequ nibqgħu hawn. Il-ġurnata kważi spiċċat, tassew ħadna gost. Wizzu, neħħi dak il-geddum, sar il-ħin biex immorru d-dar. Hemm ħafna x'nistgħu nagħmlu bit-teżori li sibna. Wizzu, urina triq lura, se ntuk sorpriża. Mela ħantuk sorpriża. Inħobbu niġru u nilagħbu barra. Inħobbu nferħu lil ħbiebna. U dik hija l-istorja tad-Dawra Dawra ma' Wizzu, skużawni.
Mela, Wizzu oġbitek dik l-istorja. Naħseb kontu ħadtu pjaċir meta mortu jiena, mhux vera. Mela, issa ħajkollok tmur naqra però għax ħanuża iż-żeba u ma ridekx li timtela kollok żeba, mhux vera. Mela għajdulu saħħa lil Wizzu għalissa. Mela, tsaħħa Wizzu! Tajjeb, mela issa li ħanurikom jiena huma xi affarijiet li tista' tagħmel bit-teżori li sabu fil-ktieb tagħna. Mela, hawnhekk għandi karta u 3 weraq. Issa, kif ukoll ġibt iż-żeba. Mela issa li ħanamlu hija li ħaniftħu ż-żeba, ħannamlu vera ftit fuq werqa waħda, ftit ħafna. Mela, tistgħu tużaw pinzel ma jien ħanuża subajja. U hekk għandna l-werqa biż-żeba. Issa li ħatagħmlu il-marka tal-werqa fuq il-karta. Għamilt ħafna żeba però, għalhekk għattilkom ftit. U hekk bażikament timlew il-karta kollha bil-forma tal-weraq u tistgħu tużaw kuluri differenti. Mela, mhux ħaniftaħ kulur ieħor għax tbaqa' li l-isfar, ħanaraw naqra. U hekk jiġu l-marki tal-weraq. Kif għattilkom tużawx ħafna żeba x'jien għamilt l-iżbalji użajt ħafna żeba sewwa. Ma l-idea huwa li tkunu tistgħu taraw il-marki li hemm fuq il-werqa. Mela, nispera li ħadtu pjaċir taraw din l-istorja u nispera li tmorru dawra intom ukoll. Grazzi u saħħa.